Sentejn bot minn meta pajjiżna sejħu fidejh il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea jinsabu għaddejjin ġmielhom it-tħejjijiet. Fil-fatt, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Presidenza ta' spiss ikun fi Brussell għal laqat brabta ma' din il-Presidenza. Laqat li jkunu jinvolvu wkoll il-pajjiżi tal-Olanda u Slovakkja li se jkollhom il-Presidenza qabel u wara Malta. Biex pajjiż ħaddem Presidenza Ewropea b'suċċess għandu bżonn is-sem ta' ħafna ħaddiema li jkunu mħarġa. Borg spjega kif saret sejħa għal dan il-għan filwaqt li ħaddiema preżenti qegħdin jingħataw taħriġ. It-taħriġ li jrid jingħata lil Maltin li bħalissa qegħdin jiġu recruited sabiex jitilgħu jaħdmu f'dar Malta u li eventwalment iridu jippresjedu id-diversi laqat preparatorji li mbagħad itellaw l-abbozzi tal-liġi u l-leġislazzjoni l-oħra lil-laqat tal-Ministri fil-Kunsill. Tul is-sitt xhur li Malta jkollha l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew se jsiru mal-1500 laqa formali fi Brussell, filwaqt li f'pajjiżna se jsiru 150 laqa informali li għal kull waħda jattendu mal-200 persuna. Eventwalment isir taħriġ ukoll lid-diretturi u diretturi ġenerali fis-settur pubbliku f'Malta u anke taħriġ ta' proċedura lil ministri li jridu jippresjedu dawk il-laqat. Għalkemm għadu kmieni u x-xenarju politiku jista' kontinwament jinbidel, il-Gvern Malti diġà beda jħares lejn l-oqsma li jrid jagħti priorità waqt il-Presidenza. Hemm ċertu oqsma li żgur ħajkunu ta' interess u ħajbqgħu relevanti għalina bħal reġjun tal-Mediterran, l-isfida tal-immigrazzjoni irregolari u hemm oqsma oħra li jinteressawna, settur marittimu, l-enerġija, l-esklużjoni soċjali, dawn huma kollha oqsma li ħajinteressawna. Ian Borg spjega kif bilan li l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew 2017 tkun waħda ta' suċċess u ta' kulħadd, il-Gvern qiegħed jinvolvi imsieħba differenti, anki l-Oppożizzjoni.